Fit-tieni jum ta' Novembru, il-Knisja Kattolika tfakkar il-memorja ta' dawk kollha li ħallew din id-dinja. Crew ta' One News żar iċ-ċimiterju ta' Ħalqormi fejn sab diversi persuni li ftakru fl-eżis tagħhom li ħallew din id-dinja u b'sinjal ta' rispett marru jfakru l-memorja tagħhom b'xi bukkett fjuri jew xema fuq il-qabar tagħhom. Tinżur lill-ommi u l-missieri qegħdin hemmhekk, ġejt nżur il-ġewżi, il-raġel tiegħi u l-familja kollha tiegħu. Niġu ħafna sa' spiss kun nartaħat jinżel it-tifel. Ma nistantaħ xejn iktar dak ir-rigal li għamiltlu. Il-ċemmetiju niklu kull-jum. Alright? Ila mejta 17 sena l-mara mek u t-tifla ta' tifel. Ila ħatala 6 snin u għetu mietet. Għawek id-dur tijaj. Għana nġawnek 3 darbit fis-sena. Matul ix-xahar ta' Novembru, xahar tal-mejtin, fil-Mother's Day u fil-Father's Day. Hawnhekk hawn il-ġenituri tiegħu tal-mara hawnhekk u n-nannit u t-sijiet. Niġi kuljum innaddafu da kuljum niġi. Niġi fuq tal-familja tiegħi u peress li qed attib ma tan-nar. Niġi nżur il-sabi hawnhekk tal-bit me tan-nar ukoll. Kuljum hawn taroni għax l-ewwel ħarġa nħammad it-tifla. Waħda il-kuġina. Omma mietet żgħira, tifhimni ta' 64 sena għamna n-nanni tagħha għax jiena ma ħaddingli probja, imma kull ġimma kważi niġu nżuru naqra l-qabar innatfu, nagħmlu l-fjuri u eċċetera. Bħalma ħaddu ħsiebna huma, nuħdu ħsiebhom aħna. Tkellimna wkoll ma' dak li kuljum jieħu ħsieb it-tindif taċ-ċimiterju. U nies jiġu ta' spiss ukoll, jiġu ħafna, m'hemm bżonn fix-xahar tal-mejtin biex jiġu. Jiġu ħafna nies. U min niġi kuljum niġi nara mis-sirju, għax bħal mis-sirek ma ssibx. Dan l-istazzjon tkellem ukoll ma' Fader Colin Apap dwar is-sinifikat ta' jum il-mejtin fid-dinja tal-lum. Men li jridu nitolbu għall-erwieħ tagħna li huma eżis. U l-fatt li morru fuq l-oqbra tal-eżis tagħna huwa mod ieħor kif jiena nagħmel closure tat-telfa li nkun għamilt. Ma qed nerġgħu niltaqgħu, m'għandix dubju li qed nerġgħu niltaqgħu mal-iktar eżis tagħna.